Din is-sena sa xahar ilu 385 persuna temmew b'suċċess pjanta kura mill-vizzju ta' droga. Dal-persuni li kun tresqu l-qorti akkużati b'reati relatati ma' droga li fost oħra jinkludu anki ser sabiex isostnu l-vizzju, ikunu segwu pjanta kura mfassal mill-Bord ta' Riabilitazzjoni mid-Droga bis-sem tas-Setqa, il-Caritas jew l-Oasi. Ma' TVM News iċ-chairperson tal-Bord Noel Camilleri spjega li l-qorti tal-Maġistrati biss għandha s-seta illi tiddeċiedi tinbidel f'qorti ta' droga jekk tkun konvinta li l-akkużati verament iridu jibdlu ħajjithom. Li dak in-numri kollha in-nies ħadmu għax finalment huma jridu jaħdmu u ħarġu minn din il-problema kellha u aħna jkunu sodisfatti il-bord u anke mir-rapporti regolari kollha mill-aġenziji li dan nistgħu ninformaw lill-qorti li dan il-persuna dawn l-individwi temmew suċċess dan il-pjan ta' kura u jista' allura l-qorti tikkonsidrahom differenti meta tiġi biex tagħti sentenza. Fl-istess perjodu kien hemm 129 persuna oħra li għalkemm nataw dan iċ-ċans ma temmewx b'suċċess il-pjan ta' kura. Dr. Camilleri spjega li dan jiġġeġ il-persuni ma segwewx il-pjan ta' kura bil-pinna u l-klamar kif kienu obbligati billi fost oħrajn wettqu reati ieħor fil-proċess. Li aħna nagħtuh iċ-ċans il din il-kandidat għax kulħadd jiżbalja darba tnejn imma mbagħad jekk naraw li m'hemmx l-ebda motivazzjoni, allura aħna l-bord jieħu deċiżjoni li jirriferi lill-qorti li dak l-individwu ma temx il-care mingħajr suċċess u ovvjament il-qorti mbagħad terġa' tirreverti ruħha bħala qorti normali u tieħu d-deċiżjoni li għandha bżonn. Dr. Camilleri huwa tal-fema li għandu jkun hemm emendi legali sabiex il-persuni li jkunu qegħdin jagħmlu l-pjan ta' kura jkunu ħilsa wkoll mill-kannabis. Aħna nippruvaw anke dawk li jieħdu pejpu il-kannabis legali kemm se jkun aħna ħajruhom biex anka minn dik jiefu, għaliex aħna nħossu l-bord, la inti tagħmel dan il-care plan għandha tkun imbiet minn kull tip ta' droga. Bħalissa 80 persuna oħra illi għadhom isegwu il-pjan ta' kura.